This is ABS News with Sandra Gauci. Merħba, unilqaqo ma' l-50 program tal-ABS News. Iva il-ħakna l-50 u ġimatej oħra nal-u sena. U kif tiċċelebra numru da' sektont, jekk mhux blappen coming newbie tal-politika. U li u rilevanti da' suffiċju għal min jaħdem bit-teleworking. U li modern da' skazet player għal min jużallum l-MP4. Xejn ħlif Bernie, li qed jikkontesta bħala kap tal-PN. U għal-moment tamma daħaq bina u s-sebniħ verġni u blateba ta' dnub. Imma f'daqqa waħda mill-lider ġralu bħala l-kapone. U mill-lider nisa jħallas xi taxxa. Jew għal-menu ekket jgħidu. Imnalla taħi għax dejt ninkwieted daqas parking ticket mhux imħallas m'għandna. Għax aħna Bernie aħna drejna bil-korruzzjoni taħi. U aħna l-Maltin ma tantx naddattaw mal-art, mal-ajr ġifieri. Ħadd israq ara, imma l-menu għatina slice. Ifem, anka bil-frak aħna nikkuntentaw. U għalhekk Bernie tagħna aħna ABS News se niddedikawlek poeżija. Bħal ġara qablek lil Drinu li qed tikkontestalu. Lil Bobby u lil Joe il-boy issa jmissinti. U hawnhekk se nagħtik dil-poeżija mimlija qima u bjuda u purezza. Witch ta' verġni, isu abbati, skont tu jiddefendi lil-mini bati, fuq l-abort dort isek pin-nur, l-ewwel rid tiddiskuti, imbagħad le għax il-ħajja valur. Kieku minnek nhar ma nistudja il-bijoloġija, u tkellem ma' tfajl istuprati, ħad tkun taf x'inhi tbatija. Bħala martri tridna kollha mmutu, lanqas l-eutanazja ma trid li niddiskutu. Iprova uri naqra empatija u ħalli lili niddeċiedi irriċ din it-tbatija. F'Malta qed jaħdmu Jurassic Park, ċans tkun dinożawru u ma tibqax l-art. Idejat ta' żmien in-nanna u għal kull ħaġa għandek kundanna. Għal min kellu żwieġ fallut, kontinjoraħ u tħallih batut. Imma b'referendum ħriġna mill-laqbut. U minn hawn ngħidlek ibda stira, għax reġa ġejja, l-akbart kaxkira. Minn ximkien minn Malta, jiena Sandra. Ciao!